Attakki kontinwi fil-konfront tal-Partit Laburista dominaw l-ewwel sessjoni tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Kunsill Ġenerali li ieħor kontett u tas-super għannu ġobhom jikkwotawni li tkellimt kontra n-nisa li l-Partit Laburista bħal dik il-mara sabiħa li tinżebaħ u ma tinħasilx kontattilkom. Illum il-ġurnata ħanxabbaħkom ma xi ħaġa oħra bħal dak it-tifel li jipprova jżomm il-ballun taħt l-ilma kemm jista' jżommu 5 minuti fl-aħħar jitla' fil-wiċċ. Id-diskorsi partiġani spikkaw fi żmien meta fil-Parlament komplet toħroġ l-instabilità u d-djufija tal-Gvern ta' Gonzi fejn fl-aħħar jimtilef vot fuq mozzjoni u f'żewġ voti oħra kellu jsalva bil-casting vote tal-Speaker. Il-futur qiegħed f'idejna. Hemm min irid li jaljenana min jipprova jiddedikanna l-ħin tagħna sabiex inħarsu lejn ir-rulings, lejn id-divisions. Però aħna maħniex se nħallu lil ħadd iżommna il-bot mill-foka prinċipali tagħna li nibqgħu naħdmu għax-xogħol. Il-verdett tal-poplu sentejn ilu kien ċar ta' mandat lill-Gvern Nazzjonalista u lil ħadd iżjed sabiex jiggverna għal 5 snin. U dak il-verdett tal-poplu se nħarsuh bil-qawwa u l-enerġija kollha. Il-Kunsill Ġenerali Nazzjonalista qed isir fid-del tal-gidba li saret mill-Viċi Prim Ministru Tonio Borg fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż fil-konfront ta' Ġustin Karwana. Imma minflok għamel apoloġija, Tonio Borg għażel li jitkellem dwar kif, fl-opinjoni tiegħu, għandhom jaġixxu l-membri parlamentari. Membri parlamentari serji ma jilagħbux bil-lob ta' tfal la fil-Parlament u lanqas barra mill-Parlament. Fis-qarrija l-Partit Laburista qal li l-fatt li Tonio Borg naqas li jagħmel apoloġija hija xhieda ta' kemm il-valuri għalih huma biss għodda politika biex jidher sabiħ fil-mument. Imma meta jiġi għall-prattika ma jiddejjaq xejn jikdeb bil-provi fil-konfront ta' kollega membru parlamentari. Dan l-aġir jgħid il-Partit Laburista juri biss ipokrezija u arroganza politika ta' gvern li ma jimpurtax mis-saħħa u l-finanzi tan-nies. Il-Partit Laburista temm jgħid li se jibqa' jistenna apoloġija mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi.